Il-qorti tat raġuni d-deputat tal-Partit Nazzjonalista Stephen Spiteri kif laqet it-talba tiegħu u ddikjarat li l-Kunsill Mediku kiser id-dritt fundamentali tiegħu għal smigħ xieraq skont il-Kostituzzjoni ta' Malta u skont l-artiklu 6 tal-Konvenzjoni Ewropea. Dan wara li mingħajr ma investiga u ġab xhieda, il-Kunsill Mediku xlieħ b'akkużi li kien qed joħroġ ċertifikati mediċi mingħajr ma jagħmel vista lill-pazjent. Kien f'Diċembru tas-sena 2017 meta l-Kunsill beda investigazzjoni fil-konfront ta' Stephen Spiteri u talbu jagħti spjegazzjoni dwar rapport li kien ġie mibgħut lill-Kunsill. Stephen Spiteri dejjem ċaħad dawn l-akkużi bil-qorti preseduta mill-imħallef Robert Manġon ta' tieħ raġun u tajt li l-Kunsill Mediku ma mexiex sew fil-konfront tiegħu. Il-qorti ddikjarat ukoll nulli l-proċeduri fil-konfront tat-tabib Spiteri. L-avukati Victor Sherry u Duncan Borch Majed deru għad-deputat nazzjonalista Stephen Spiteri.